This before was working around with a bucket. Not was with a pump. Not like in French. French is a see, you open it, and go in it. Yeah. Everything is mechanic. Yeah. Everything. So thanks a lot. Iżommu l-mil. Għax din, missira ġa għawnak, għalila li għandim fejn u jgħid li kellix u tabaħu daram. Għawnak fejn kienu jitfaw il-mil, biex ma jkissux kħan kellam uffa ikbar minn din, kħan kellam dit-smil bħal doga misfil, jimla l-uffa jitlam u jitfa l-isfil. Un bat kienu jiġu bil-ħmar, jishtru l-mil minn għawnak kajlu din bit-tumna. Ġviri, kien jħademaw, ġviri, kien jħademaw. Kien jistorjaw ma dik it-traq ma kien iċċar. Sawa. Biex dok ma kellimx transport. Għazgu, għazgu. Bħiċċaħ mura kien ma kellim. U kien jimbaħ ħafna l-mir dak iż-żmien. Għax il-bdiewa friġis ma kanawx. Xej, xej. U l-dok friġis ma kanawx u Ġviri, jittella l-melħaw kien. ħafna naċċi jagħmlu ħafna ġubbajniet u kienu jixtru ġex tixkejjer nofs mut jgħidu, u 8 bħal lejn. Jaw 16 mut. Aha. U kienu jintużaw bħal dak l-plastik. Sawa. U dik l-ewwel pompa l użajt hawnhekk dik 47 sen ilu kien. Dak hemmhekk ixtrejthom qdam San Ġwan, dak iż-żmien il-munti kien jarma hemmhekk. Ejja, 47 sen ilu fis-60 xretu. Dak il-kolor kan għall-ilma biex din irridi jimlawa darba fil-ġimgħa. Ma jaqgħodx jimxi bil-barmuj, jitfaġa l-kanal xi jinti li xiftiħa l-oħra. Sawa. Dak kif kien jinkiser għax dak, qabel b'dak kien jinkinis il-mil. Ejja. Kif kien jinkinis il-kanal. U l-lewn il-milħ intallaħ id-dur. Ma l-ilma joħroġ waħdu, jew nixxi minn ximkien, jew din xef biss. La, dak jibtobu kuraħ il-xemx. Tevapora x-xemx, m'hemmx kanali minn fejn joħroġ. La darba jidħol l-ilma jibqa' mew. Minna idin bil-kanal. L-ilma jiġġa l-kanal timla jdejn tala, jdejn tiftaħ, jdejn. Sawa. Jdejn taħdem fuqek. Interessanti. Antik dal-post, Antika. Antika, bat hawnhekk dejjem jitkabbar. Dan hawnhekk semmita kemm blar bax hawnhekk ma kittura l-ħadd. Jiġu ħafna turisti ju? Konti da. Hawnhekk ma kittura l-ħadd, hawnhekk il-biba kien blar u bir-rejs. Sawa. U bat kien it-tranġot. Kien it-tranġot. Ġviri xi kemm għandu żmiena. U dik l-ewwel torti ma għandux titwija. Din l-ewwel torti jara ma jidirx id-daqqa tal-baqqun u mbagħad żiedu parti hawnhekk. U mbagħad terġa' żdied parti fuq ġewwa ilu xi 95. Ġifi għandu ma 300 sena. Ġifieri hawnhekk. U dejjem tal-familja? Jara dik it-toqba. Dita u Tal-biba bl-għarew. Aha. Ma kienx fiha ċappetej. Lallu. Tal-familja kien hawnhekk? Imma minn tal-naħa marra mhux minn. Sawa, sawa. Mbagħad kien hemm ġessibel kienu qabdu tal-ula l-assalja u meta għamlu qiegħed akkud biex imut hemm. U din kienu ġew wieħedin. Grazie mela. Thank you. Kienu ġew wieħedin. Kien id-dejn kan għadha żgħira x'nissiru mkammarat. U meta ġejtaw jansibtu rabus, dak il-ġubu mimlin bil-ġebel u kisra. U biex sena wara sena bdajt nipprova fuqha u dan u rranġajta. U samir qegħdin ġibtu għal. Ġibtu għal ġdejt. Għax il-lunk ma taħdimx hekk. Le, amma titħallih naqra dak l-istil kif kien, u dak li kon jara. Le, kieku taqra dan għal-ħasaq għal-waħjur, imma rritħala kif ħattet għallu l-barranwit. Għallu dak ħallik il-xkil. Ma inti żomm il-materjal mora wkoll? Iżomm il-materjal jew tħalli kollox. Kien iżomm il-milħam ma għandi pajpijiet pereżempju li nuża. Ejwa, daw, ej. Iskupoj. U ejja. Ma insomma, efemni sabiħ bil-ħajt ukoll. Għadan ħid l-oriġinali, Zgum. Naf kemm ilhom minn waħlin daw karam. Dabbu xawl. Proset. Għaw storja ħelwa. Għadhom qatt m'għamlu xi ktieb fuq hawn. Għamlek it-turizmu l-villa fuq għadu il-turist sofis. Aha.
u dejjem jirreklamaw fuqhom. Tajjeb. Il-ġurnalisti, Aha. kull jum bil-ġurnalisti u ċampuna mit-tawra s-suħis, jgħidilna għan-nizluwin, Għalix le, jibu ħafna u nfittix ħafna. U għam da Franċiżi speċjalment, billi għandhom Hija vera. huma għal-milħini. U għanna ħafna gruppi ġejjej. Porro tana tjeb ta' emmek doqtu l-melħ Franza, mux dasta, we? U la dak il-beħ Għanna melħ, ħahna. dak il-beħ s-sorpa staw ta' Malta. Għax dak il-beħ ħalmudon. Dik il-bluta tagħna tarranġuħ. Dak taħħen, tatkam il-konsol mura taħħen. Appunto, Għandi minnu dak meta jkun aħmar ikun qiegħed jispiċċa. ekku, Għara inti biġibba. ejja, Meta kien tinħadim tiftakar. ejja, l-awra. Kan ikellim dak bal-ħoton hekk il-ħamra. Dak għax ikun qiegħed jispiċċa. Il-blat ma jkunx tajb għalih laqqas. La, dak kam ikun ilma qegħdin. Batterja. Sawa, l-bakterja. Batterja. Astra, jahmar. U da jider abjad taraħ, isu Mel-porda. sabiħ. Għax jissa jarba dak bulma u kull jirranġuni li kif bulma Ejja. dak differenti dak f'kullix. Dan emmin. Mediċina u xinu għolu. Anke l-mediċina tajjeb, jizawħ. Biex iġarraf. Ejja. Bada mill-Ġermanizija għalaj. Ejja vera. Dik bakkat bħallu b'takkallim dak il-Ġermanja. Xidna xil-juru dak. Dak ħallas 100. ħallas 135 euro għal ripjana u verwajt. Min? Ormoj. La, mux hekk. La, I pay for it. Ma tiġi għal-meħ. Jekk ikun kienna nisħol mal Ewropa. Għandek un bija prezzijiet tajbun. Imma jen biex nisħol mal Ewropa. Għax irrid ikollok il-dejk, il-licenzja. Bil-leċen ħafna. Irrid ikun bil-standard Ewropej. Għabillek bi għawek u għamorru. Ħafna sekkatura. U turist jgħet il-liħor l-lum u kol ta' Eh? u għet jgħet il-liħor, ikun jafu, tiskanta, ikun ġi minn barra biex fittex jara fejqiet il-melħ. Għun ikun Kalla, diletta. da, na, minn tixtura għandin. Ejja. Ġam s-sira. Umma s-sira ġawa u għalula, don, U ġittara. għalt l-istat nura, trim. Interessat ruħa, u miskina. Proset. Ok, mela. Ħalla ma nżomku għox. Mezza ħafna. Ja ma nżomku għox. Xismek jent? Leli, Pieri. Ġaw, għat lasri, xiena teċka mi sabiħor. Makki kont uħlu s-Surja taħħa. Dik l-ewwel ma kienu d-dew biex itallaw l-mabsinja. Umbat għamluħ li tallaħ bġett. Mor jinfet il-ġewwa xinka jipprassaħ il-bahar u nizlu bxaft. U l-grammoslu kan ġalu jgħala għax li ċuħta r-rabataw, dix kienet killa toqtulum bil-mal. Bil-melħ, marra, jema xsar. Jippertadu li kiet tosti salma li ħamulta. Lallu. Lasri da, ma mxej minn namma fdalijiet ċaħġa. Emxie fdalijiet ċaħġa fadal. Kiet mur fuq għat sema u sajr bum bum. Dal-wiet, ġol-wiet għal-asri. Fajna Mussolini id. Ġewa tal-asri fadal fejn kienu għataw bieċa biex jinżel il-bormila kadri. Għataw għak fejn kienu ħajdawru l-bima, ma dak naħsib jan kan fil-għal u 700. Mallu. Aha. Sent semmi. Kienu jieġew ħallu d-daja semmek u jitħlu bil-mixi, semmek kam ħafna għalli għal-bahar. U għam stajar bum, kienu jiġibu t-turisti u kif kienu biex jitallaw bil-barmuj tidira akkara, tubza taqtek mur fuqa, kienu jgħamlu fallakkek biex jgħatek fuqa u jitalla bil-barmuj. Tajb. Bittarjula. Astra. Kif titħlu għamġaw, Nittawar. Għassa ta' xin tispiċċa traq ta' semajt. Tabdu għamma kanna najdulu kanna ground dak kien killu. Għamma ġalli kan għamma helicopter. Sawa. Għax kien jikkampjaw Asra. s-soldutoj. Kan ġalli kan għamma helicopter. Darba rajtu jibdil. Mugna tiħu, Xilu buħra mugna. Unbat iblaħ bit-terrapen. U għamlu da' xin ta' traq da' Passaġġ zaħi. ġafa. Passaġġ. Għaw xin tispiċċa dejk. Aha, Traw tabella, għat lażi. sawa. Kitħallu karuzza fuq, unżilek għadret, Ejja. u xibu. Nittawar. Għan taraċ, tinżlu l-isfel,
Okay, thank you very much. Nittawa l-waħda. Ħana. Ruħa ngħidu kam tiġdu bieċu. Thank you. Għara nakkam kwok. Kiku jarak minn ġeddi. Ja, waqfet il-kaċċa bħalissa. Xo sal f-senu. Għalu jammonu xtafu xemmu.